Matul il-Kunsill Ġenerali l-Partit Nazzjonalista reġa' wera li huwa partit miftuħ għaż-żgħażagħ, hekk kif tal-opportunità lil kull żagħżugħ u żagħżugħa li xtaqu jisemmaw leħinhom. Bit-tema flimkien għal pajjiżna dan il-Kunsill Ġenerali qed juri proprju dan li ġala darba għandna l-interess tal-pajjiż f'qalbna flimkien naslu għall-għan aħħari, rispettivament mill-età li wieħed għandu. Fl-aħħar jiem tal-Kunsill Ġenerali kellhom sem dawk li pparteċipaw fil-proġett imħejjem il-Partit Nazzjonalista b'kollaborazzjoni mal-Għażad, Future Leaders, kif ukoll membri mill-Fera Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista Team Start. Fera li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija stqar li għandu fiduċja sħiħa fiha. Kristina Sanzinagra sostniet li ma tistax ma tidħolx fil-politika meta tara l-problemi li hawn fil-pajjiż, fosthom fl-ambjent u l-kiri bla kontroll. X'inhu t-twemmin politiku tiegħek? Jiena qiegħda hawn illum għax nista' nassigurakom li kien l-unika partit li fetaħli t-toroq b'ħafna opportunitajiet li kabruni f'dak li jiena illum. Nicole Portelli saħqet li ż-żgħażagħ huma parti integrali tas-soċjetà tagħna u li l-vuċi tagħhom għandha tinsem iżjed. Ejja ma ħlux din l-opportunità tal-vot 16. Ejja nuru li l-Partit Nazzjonalista ġenwinament jimpurtaħ minna. U kif għalilna riċentament il-kap Dr. Adrian Delija, stand up to be counted. Charlene Camilleri qalet li s-sistema edukattiva qiegħda tfalli lill-istudenti tagħna. Pajjiż għandu nuqqas tagħliema u xi tfal saħansitra spiċċaw jitgħallmu fil-containers. Is-sistema edukattiva qed titfi l-passjoni taż-żgħażagħ għall-ħajja u għal pajjiżhom. L-istudenti bħali qed jaqtaw qalbhom. Iż-żagħżugħ Frederick Aquilina sostna li jidher biċ-ċar li jekk l-ekonomija tiġi diskritta bħala s-saħħitha, dan mhux qed jiġi rifless u wisq inqas imqassam b'mod xieraq mal-poplu Malti. Qed jintqal ta' spiss li l-ekonomija Maltija hija ferm b'saħħitha. Iżda, fl-opinjoni tiegħi, il-ġid li qed jiġi ġenerat din l-ekonomija mhux qed jiġi rifless fuq il-poplu Malti u Awċi kollu. Il-Viċi President ta' Team Star Gian Paul Barbara stqar li l-Partit Nazzjonalista verament huwa l-partit li jagħti vuċi liż-żgħażagħ. Fortunatament niltaqa' ma' bosta żgħażagħ li jgħiduli li jibżgħu jitlu fil-politika minħabba li jibżgħu li huma jew membri tal-familja tagħhom ikunu vittma ta' xi transfer vendikattiv minn dan il-gvern. Però għamlu kuraġġ għax ħafna żgħażagħ qegħdin jinvolvu rwieħhom fil-Partit Nazzjonalista għax ma jibżgħux minn dan il-gvern peress li qegħdin isibu il-Partit Nazzjonalista warahom. Nicole Zammit saħqet li taħt Gvern Laburista hawn ħafna qed jistanaw fil-lussu u jimlew żaqhom fil-waqt li hawn oħrajn li qed ibatu fis-silenzju. Ftit li qed jistanew f'lussu sfrenat, qegħdin naraw il-ħafna li qed isofru l-faqar fis-silenzju. Fi żmien li kellu jkun l-aqwa żmien, qed naraw faqar minn kull tip ifaqqas madwarna. Giancarla Ġux Siskaldi tkellem kif il-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem għar-reputazzjoni ta' Malta. Il-Partit Nazzjonalista li ġab l-indipendenza kien il-Partit Nazzjonalista li ġielet għad-demokrazija f'pajjiżna, kien il-Partit Nazzjonalista li ħadem bla jeda sabiex Malta tissieħeb mod sħiħ fl-Unjoni Ewropea, meta min qiegħed imexxina llum u min qiegħed jiffanga minn taħt din l-istituzzjoni ħadem kemm felaħ sabiex din ma tkunx possibbli. Sean Gauci sostna li rridu nwasslu messaġġ lill-Gvern u nagħtu l-appoġġ kollu lill-Partit Nazzjonalista fosthom lill-kap Adrian Delija. U flimkien inwasslu messaġġ lill-Gvern li għadda żmien li jgħaddu romblu fuq il-poplu Malti biex jikseb dak li jrid. Irridu naħdmu ħbieb. Irridu nistinkaw u niġbdu ħabel wieħed flimkien mal-kap Dr. Adrian Delija, l-aktar kap leġittimu fl-istorja ta' dan il-partit. Iż-żagħżugħ Luke Vella saħaq li l-fera l-ġdida Team Start qed tagħti opportunità liż-żgħażagħ sabiex isemmaw leħinhom. Issa anke żgħażagħ li għandhom bejn l-14 u 18-il sena għandhom vuċi daqs kwalunkwe settur ieħor fit-tfassil tal-politika tal-Partit Nazzjonalista u dan bl-aktar mod dirett. Jeremy Cardona insista li tlifna l-kontroll tal-problema tas-siti ta' kostruzzjoni f'pajjiżna u dan kollu tort tal-Gvern Laburista. Parti mill-abbużi qed isiru huwa kollu tort tas-sistema falluta li introduċa dan il-Gvern fil-qasam tal-Gwardjani Lokali.
minn meta l-gvern ressa ir-responsabilità tal-gwardjani lokali bant ir-reġjuni u ħada fideh l-istanejt li morna l-baħar. Iż-żagħżugħ Joseph Magri ringrazzja lill Partit Nazzjonalista tal-opportunità li qed joffri liż-żgħażagħ u ħeġġeġ lil ħaddieħor sabiex jingħaqad f'din il-missjoni. L-żgħażagħ kollha ta' bejn 14 u 18 sena biex ma jibżawx, isemmaw leħinhom u jiġu hawnhekk għax il-Partit Nazzjonalista kif ta' vuċi lili ħajja vuċi lilkom. Lajdin Camilleri faħħar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista u saħaq li żgħażagħ lesti sabiex jistinkaw. Nwedkom li aħna daqskemm tħanna b'tant enerġija u entużjażmu ħanamlu dak kollu possibbli biex din il-fera tkun ta' suċċess kbir. Courtney Farrugia sostniet li mhux veru li żgħażagħ u l-politika ma jmorrux flimkien u grazzi għall Partit Nazzjonalista hija xhieda ta' dan. Jien injattiva fil-Partit Nazzjonalista għal dawn l-aħħar snin u nista' nagħti xhieda ta' kemm jien u żgħażagħ oħra bħali ingħatajna opportunità biex insemmaw leħinna. Tantu hekk li llum għall-ewwel darba qed ningħata l-opportunità li nindirizza il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Eve Borg Bonello saħqet li żgħażagħ li forsi kienu jibżgħu semmaw leħinhom issa jistgħu jrabbu kuraġġ u jagħmlu pass il quddiem. Ejja nqumu biex nuru liż-żgħażagħ bħali li għandna bżonn niġġieldu għal dak li nemnu fih. Mingħajr ma nibżgħu, mit-tajjir dwar kif nidhru, kif nitkellmu u dwar il-prinċipji sodi tagħna. Francine Farrugia tenniet bħal ta' qabilha li l-Partit Nazzjonalista qed jinvesti l-enerġija fiż-żgħażagħ b'ħidma bla qiegħda. Ħidma li turi li l-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen fl-enerġija ta' kull individwu, inkluż kull żagħżugħ li permezz ta' diversi opportunitajiet, inkluż il-programm ta' Future Leaders. Finalment, Gabriel Mikallef saħaq li huwa ħassens ta' dover sabiex bħala żagħżugħ jinvolvi ruħu fil-politika. Ekk ukoll kif jinkoraġġixxina l-kap tagħna Dr. Adrian Delija bl-eżempju tiegħu stess biex meta pajjiżna ikun qed isejħilna ma niddejqux insemmaw leħinna u nagħtu kontribut lis-soċjetà tagħna. Fl-aħħar jum tal-Kunsill Ġenerali li jilħaq il-qofol tiegħu il-ħadd, mistenni d-diskors tal-ewwel President ta' Team Start, Thomas De Martino.